Xi standards huma illi jippredika il-Kummissarju tal-Istandards stess meta mistoqsijiet parlamentari magħmula lilek, Mr. Speaker, dwar l-uffiċċju tal-Kummissarju tal-Istandards magħmula fl-24 ta' Frar, mhux il-ġimgħa l-oħra, fl-24 ta' Frar. Għadhom mhux imwieġba. U meta l-ewwel setta mistoqsijiet da mhux xahar biex ikunu imwieġba, dawn xi standards huma. Meta aħna nippretendu minn din in-naħa tal-Kamra li l-mistoqsijiet parlamentari nirrisponduhom mal-ewwel u fi żmien stipulat. U hekk nagħmlu, u hekk għandu jkun. Imma dak li għandu jkun għal din in-naħa tal-Kamra għandu jkunu tajjeb għal kulħadd. Meta kien segretarju parlamentari fi żmien amministrazzjonijiet preċedenti u kienu jsirulu mistoqsijiet lill-Ministru tiegħu dwar ir-reklamar, taf x'kien iwieġeb? Qed nirreferi, Sur President, għal seduta 553 tad-9 leġislatura. Mistoqsija magħmula mill-Onorevoli dak iż-żmien Joseph Kuxkieri illi staqsa lill-Ministru Bonnici li kien il-Ministru tas-Segretarju Parlamentari George Hisler u talbu tarif dwar ir-reklamar. Taf x'kienet ir-risposta, Sur President, tal-iskantament? Sakemm ma tingħatax raġuni il-għala qed tintalab din l-informazzjoni dwar ir-reklamar, ma nara l-ebda skop li għandha tinġabar din l-informazzjoni dettaljata. Dik kienet ir-risposta tal-Kummissarju Hisler tal-Istandards. U dan l-istorbju kollu fuq ir-reklamar tal-Gvern u l-Ministeri għax isu din in-naħa tal-Gvern ma tistax tagħmel reklam, ma tistax tiddeċiedi x'jagħmel il-Kummissarju tal-Istandards meta jrid ikun jagħmel reklam. Jażel ġurnal wieħed. Bliema kriterji jażel ġurnal wieħed u portal wieħed. Għaliex ma jagħmilhomx fuq il-ġurnali kollha ir-reklami illi jkun irid. Xi standards huma dawn illi jkollok uffiċċju magħmul minn nies tal-fiduċja ta' Hisler għax dana ħafna kjas fuq il-persons of trust illi jagħmel. George Hisler għandu uffiċċju minn 6 impjegati, 5 minnhom huma persons of trust. U rrid jiġi jgħallem lil din in-naħa tal-Kamra jekk xejn irid jikkritikana. Issa aħna daħħalna standards għolja anke mingħajr l-għajruna tiegħu biex ikollna ingaġġ ta' persons of trust fuq bażi ta' fiduċja kif għandu jkun